Jekk aħna niġu għall-quddiesa, ifisser li aħna intonati għal-leħen tal-mulej. U dan il-leħen li jinstema fil-fond tal-qalb tagħna, irridu nagħtuh vuċi. Meta jien ġejt il-quddies nafax ġejt biex niltaqa' ma' Ġesu, l-ewwel ħaġa li nixtieq nagħmel huwa nfaħru. Għalhekk il-quddiesa sa mill-bidu tagħha nibda billi nieħu sehem fil-kant u nkanta bil-qalb l-innijiet li l-klem tagħhom tant ikun ifisser x'qegħdin nagħmlu. Mhux hekk biss, għandna l-glorja li hija innu taraddi l-ħajr li kieku nesprimuha hekk flimkien bħala komunità li temmen. Jitla l-fuq, titla dik il-vuċi l-fuq ta' tifħir lill-Alla. Però il-leħen irid ikun hemm l-ewwel. Jiġifieri jien irid inkun intunat ma' Alla, intunat ma' dak li qed isir waqt il-quddiesa. Intunat mal-kelma biex imbagħad imwieġeb ir-rodħar lill-Alla tifħir lilek Kristu. Intunat ma' dak li qed isir fuq l-altar biex jien imwieġeb il-qaddies, l-akklamazzjoni wara dan huwa l-misteru tal-fili, bil-qalb il-missierna u tal-ieħor kollu tal-quddiesa. Huwa ħafna importanti li jien inkun u li aħna nkunu intunati minn ġewwa biex imbagħad dak li aħna qegħdin inħossu ġewwa nesprimuh b'vuċi soda, vuċi li tinstema' biex aħna flimkien titla vuċi waħda ta' Rabb il-ħajr bħala komunità li temmen. Nixtieq ukoll nagħmel referenza għal leħen ieħor li jkun hemm moħbi fil-ġuf ta' omm, il-leħen tat tarbija fil-ġuf, biex din nagħtuha vuċi billi aħna niddefendu, naqbżu għalihom għal dak trabb fil-ġuf, naqbżu għalihom bit-talb u anke billi dejjem ngħidu kelma tal-kuraġġiment u ta' tifħir u ta' għajnuna għal dik l-omm li qed iġġorr tarbija.